Meta kienet jieħu sehem fil-programm TVAM, l-avukat Austin Bencini tkellem dwar l-integrità tal-imħallef Philip Xiberras, l-imħallef li mexxa l-inkjesta dwar l-isptar Mater Dei. Inkjesta li fl-aħħar jiem sfat fil-mira tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista u l-midja tiegħu. Mistoqsi dwar dawn ir-rapporti, Bencini wieġeb hekk. Li nitkellmu daqshekk mod leġġer ma naġġilx. Ma naġġel xejn. Jiena jekk qed ngħidu fuq l-imħallef, ċertament persuna tal-ikbar prestiġju. Integrità. B'differenza mill-midja tal-Partit Nazzjonalista u l-akkużi dwar konflitt interess, Bencini qal li m'għandux ikun hemm xi alarm. Filwaqt li dwar il-waiver li ngħatat Skanska qal li l-Gvern xort għandu jieħu proċeduri legali anki jekk it-triq tista' tkun għattela. Knowing the people ma nasibx li hemm xi allarm, imma naħseb jien li l-inkjesta tinfetaħ, tinfirex. L-ġudizzjarju ma naqtax qalbi li naħseb il-Gvern ikun jista' jagħmel każ qawwi uphill. Dwar il-waiver ikkummentat ukoll l-avukat Ramona Frendo. Din il-famuża klawżola tal-waiver ikun iblaħ kwalunkwe avukat li jgħid li ma tgħidux. Intant, iż-żewġ opinjonisti semmew ukoll kif meta wieħed jara rapport tal-ERIP dwar l-isptar Mater Dei hemm numru ta' mistoqsijiet li jridu jkunu mwieġba. L-avukat Bencini saħaq li l-Gvern qed jikxef każ serju fejn l-affarijiet ma sarux kif kellhom isiru. Dan hu isptar ġdid, isptar kif qatt insew state of the art, u għadri anki jien bħala ċittadin kwalunkwe m'iniex berit ngħid għaliex l-affarijiet saru.